Il-mexxija tal-Unjoni Ewropea ma rnexxilhomx jilħqu ftehim dwar żewġ karigi importanti, il-President tal-Kunsill Ewropew u r-rappreżentant għoli għall-politika barranija. Minkejja dan, il-President attwali tal-istess Kunsill Herman Van Rompuy qal li hija sitwazzjoni sfortunata iżda mhux drammatika. Huwa se jmexxi laqgħa oħra nhar is-Sibt 30 ta' Awwissu biex jintlaħaq ftehim dwar iż-żewġ karigi. Waqt l-istess summit fi Brussell, il-mexxija tal-Unjoni Ewropea qablu li sal-aħħar ta' Lulju għandha titħejja lista ta' kumpaniji u oligarki Russi flimkien ma' individwi li qed jgħinu lill-Kremlin fil-gwerra tiegħu kontra l-Ukrajna. Il-lista se tinkludi fost oħrajn il-kumpaniji Rosneft, Vovatek, Gazprom Bank u VEB, filwaqt li mblukkat kumpaniji Amerikani milli jagħmlu negozji ma' numru ta' kumpaniji oħra fosthom Basalt, Kret, Almaz Antey u Kalashnikov Concern. Barra minn hekk, l-assi ta' 4 individwi ġew ifriżati. Kien hemm qbil li l-European Investment Bank u l-European Bank for Reconstruction and Development jimblukkaw proġetti ġodda fir-Russja, filwaqt li l-Kummissjoni Ewropea se tissospendi mal-450 miljun euro f'sussidji u self finanzjarju lir-Russja. Intant, il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz qal li kandidati għal kariga ta' Kummissarju Ewropew se jkunu eżaminati fuq il-kompetenza tagħhom u mhux fuq kriterji politiċi. U għamel din il-kjarifika wara li f'intervista fuq stazzjon tar-Radju Ġermaniż, Schulz iddubita kemm l-Ingliż Jonathan Hill se jġib maġġoranza fil-Parlament Ewropew. Qabel l-istess summit li ntemm fil-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis, il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker fejn tkellmu dwar x'responsabilta se jkollu Carmenu Vella bħala Kummissarju Ewropew u l-pjan tal-5 snin li ġejjin ippreżentat minn Juncker stess. Muscat iltaqa' wkoll mal-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz fejn kienet diskussa l-aġenda politika tal-Parlament Ewropew għas-snin li ġejjin.